Iktar ma bdiet toqro plejt min mal-kampanja elettorali, iktar bdiet taqal maskla ta' dik li suppostija forza nazzjonali. Mhux biss għax kif der mill-ewwel ġurnata l-kandidati tal-Partit Demokratiku huma ħaġa waħda ma' tal-Partit Nazzjonalista fuq il-lista l-blu, iżda anke minħabba l-lingwaġġ li beda jintuża. Marlin Farrugia użat il-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex biex turi li jekk terba' ħinhar is-Sibt ma jkun rebaħ ħadd għajr il-Partit Nazzjonalista. Lill-partitarji bil-maduma fidejhom għaltilhom biex jinaqdu pon. Kollha flimkien baqgħodin pon u nerbħu! Jinaqdu pon mhux bħala koalizzjoni iżda bħala nazzjonalisti biex it-tnejn joħorġu bil-banda u jaħarqu il-mortali tal-kulur. Sti nazzjonalisti ole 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 ħudu pjaċir! Ħudu pjaċir u preparaw għar-rebħa! Preparaw għar-rebħa l-aħwa! Mela, ejjew ħalli l-ġibha d-dieħla nimlew Malta Għawdex bil-panet! Ejjew ħalli naħarru l-blalen tal-kulur! Ħanimlew is-sema bil-blalen tal-kulur il-ġibha d-dieħla! Għamlu kuraġġ l-aħwa! Ħalli bħallum ġibha nkunu qed niffestjaw! F'Għawdex ukoll spikkat it-tislima li kellu l-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenek Adami lejn l-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono. Lil Giovanna De Bono li servow tan tajjeb lill-Awċin. Dan anke jekk ir-raġel ta' Giovanna De Bono qed jiffaċċja proċeduri fil-qorti wara li meta martu kienet ministru ta' Għawdex kien jibgħat ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħlijiet fil-privat b'fondi pubbliċi. Il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil reġa' bbaża l-maġġoranza tad-diskors tiegħu f'attakki ħoroġ fuq l-investituri ta' Vitis Global Healthcare li qed jibdlu l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex f'wieħed state of the art.